Tliet żgħażagħ akkużati b'kummenti ta' mibeda fil-konfront tal-pulizija ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li qattaw 11-il ġurnata arrestati. Kajli Kutajjar ta' 21 sena, Ritmark Borċ ta' 28 sena u Josef D'Amato ta' 24 sena wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom fil-qorti u ma kienu kitbu kummenti meqjusa estremi jum biss wara li Tajjar il-kuntista bli Simon Xkembri. Il-Maġistrat Claire Safrad Zamit tat il-ħelsi mill-arrest lil Kutajjar u D'Amato fuq depożitu ta' 300 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro kull wieħed. U ma jridu jmorru jiffirmaw 3 darbiet u ma joħorġux mid-dar bejn nofs il-lejl u s-7 ta' filgħodu. Borċ ingħata l-ħelsi mill-arrest fuq l-istess kundizzjonijiet iżda fuq garanzija personali ta' 8,000 euro u l-ebda depożitu. Ġew ordnati wkoll biex ma jitkellmux bejnietom. Meta kienu nżammu arrestati, il-Maġistrat Joe Mifsud kien qal li l-qorti tħoss li għandha tibgħat sinjal ċar lis-soċjetà li l-forzi tal-ordni għandu jkollhom il-protezzjoni kollha u ħadd m'għandu dritt jew iżeblahom inkella ixewwex fil-konfront tagħhom.